Wara l-aħħar żieda fil-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gass imħabbra fl-aħħar jum tas-sena 2012, il-prezz ta' ċilindru tal-gass ta' 12 kilo illi jintuża l-iktar mill-familji se jkun żdied bi kważi 4 darbiet mill-aħħar elezzjoni ġenerali l hawn minn €5.40 għal €13.50. Dan ifisser illi bil-prezz tal-lum ta' ċilindru ta' 12 kilo f'Marzu tal-2008 kienu jinxtraw kważi 4 ċilindri. B'kollox fuq medda ta' ftit inqas minn 5 snin, il-prezz tal-iktar ċilindru tal-gass illi jintuża mill-familji żdied bi ftit iktar minn €14. Min-naħa l-oħra mill-aħħar elezzjoni ġenerali sa' dan ix-xahar, il-prezz ta' ċilindru tal-gass tal-25 kilo li jintuża l-iktar mill-lukandi, ristoranti u fl-industrija iktar minn tripla minn €12 għal €37.60, żieda ta' iktar minn €25. Minn stħarriġ ippubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fit tal-ġimgħa ilu jirriżulta illi 20% tal-familji f'pajjiżna għandhom diffikultà biex isaħħnu darhom fix-xitwa.